L-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali reġgħu ġabu fuq il-korp tal-Pulizija ħidma ma taqta' xejn. Ħidma li involvit aktar minn 2000 uffiċjal fil-korp dan kien involvit qassim tad-dokumenti tal-vot, l-ippjanar tal-attivitajiet tal-partiti u s-sorveljanza tal-proċess elettorali fosthom fis-sala tal-att tal-voti fin-naxxar. L-assistent kummissarju Ramon Merċiqa li kien responsabbli ta' dan il-proċess jgħid kif is-sistema ġdida elettronika l-intużat għall-att tal-voti ta' tnifs lill-uffiċjali tal-Pulizija. Permezz tas-sistema elettronika frankajna mod kbir ta' Pulizija li kellu jorqod ġewwa l-county ukoll kienu ftit in-nies li rgħadu hemmhekk kienu madwar 20 persuna kollox. U kif ukoll ir-riżultat u l-proċess tħaffef fejn ir-riżultati ħarġu saħansitra l-għada stess ta' ġiet ikkonkluża l-elezzjoni. Allura ir-riżorsi tal-Pulizija setgħu jiġu impjegati b'mod iktar għaqli u utli billi użajnihom iktar barra biex jippreservaw l-andament tat-traffiku jekk hemm xi ċelebrazzjonijiet u x-xogħol normali tal-Pulizija. Is-Sur Merċiqa spjega li fis-sala tal-att tal-voti kien hemm madwar 200 uffiċjal tal-Pulizija. Qal li x-xogħol tal-Pulizija beda l-għada li nħareġ ir-ritt tal-elezzjoni fit-8 ta' April fejn tul Mejju beda jsir it-tqassim tad-dokumenti tal-vot bib-bib. Il-ħidma baqgħet għaddejja s-saġġima wara l-elezzjoni meta ġew magħduda l-voti tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. L-assistent kummissarju Merċiqa jinnota li l-ħidma tal-Pulizija kienet waħda ta' suċċess. Li għandu koll kien wieħed kwiet ħafna, tqassim tal-voti ma kellniex problemi, sar bl-iktar mod kwiet. Il-voti wkoll ġewwa l-iskejjel votaw in-nies b'mod jiġifieri li kulħadd ħareġ jivvota ma kellniex inċidenti, kien hemm postijiet fejn kellna naqra kjuwiet iktar minn postijiet oħra, kien hemm postijiet oħra fejn tidħol u taqbad u tivvota. U ġewwa l-counting hall ukoll kollox mar sewwa. Min kelli f'din il-kampanja elettorali ftit li xejn kellna attivitajiet kbar tal-massa, xorta kienu jsiru laqgħad bejn rappreżentanti tal-partiti u l-Pulizija biex l-attivitajiet taħt it-tinet ma jsirux fl-istess inħawi u biex jiġu evitati l-inċidenti. Is-Sur Merċiqa jgħid li minkelli ma sarux attivitajiet tal-massa, ix-xogħol Pulizjes kien akbar f'dak li għandu x'jaqsam mal-proċess elettorali. Peress li kellek l-elezzjoni kważi kienet doppja, kellek il-Kunsilli Lokali kollha ta' Malta l-ewwel darba flimkien mal-votazzjoni tal-MPs li Malta wkoll tivvota. Plus li kellek għall-ewwel darba Malta rat li nies ta' 16-il sena setgħu jivvotaw, kellek ammont ikbar ta' voti fejn is-soltu. Ġifieri ma setax ngħidlek di għax ma kienx elezzjoni ġenerali. Ma kellni xogħol, anzi pjuttost ngħidlek li kellna ħafna iktar xogħol milli kellna elezzjoni ġenerali. Is-Sur Merċiqa qal li flimkien mal-Pulizija f'dawn l-elezzjonijiet taw is-sem tagħhom ukoll il-Forzi Armati ta' Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fost oħrajn xogħol il-Forzi Armati kien li qabel jibda l-proċess elettorali jaraw li ma hemm l-ebda splussiv fis-sala tal-att tal-voti permezz ta' swiping tal-istess sala. Din imbagħad tibqa' tiġi preservata mill-Pulizija fil-ġranet tal-att tal-voti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.